Partijiet mill-ġibjun ta' Fiddin li jinsab fil-qalba tal-pajsaġġ rabti qed jinbnew mill-ġdid bħala parti minn proġett li għandu lan li jirrestawra l-istabbiltà strutturali ta' dan il-ġibjun. Dan wara li għal aktar minn sentejn l-istruttura ġiet monitorata u sarula investigazzjonijiet ġeotekniċi u analiżi dettaljata tal-inġinerija. Stqarrija mill-Ministeru għall-Enerġija qalet li x-xogħlijiet jinkludu l-bini mill-ġdid ta' rokna tal-ġibjun li għandha instabbiltà ġeoteknika assoċjata ma' saffi fondi tat-tafal taħt l-istruttura. Intqal li x-xogħol qed isir permezz ta' tekniki tal-inġinerija speċjalizzati. Fi żjara l-xogħlijiet, il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma, Karl Cilja, ġie kwotat jgħid li dan il-ġibjun hu kritiku fin-Netwerk Nazzjonali tal-Ilma. Ġibjun importanti ħafna li jessa iktar minn 100 miljun litru ta' ilma, investiment illi huwa wieħed minn dawk il-proġetti kritiċi għall-korporazzjoni illi jifforma parti mill-pjan ta' investiment nazzjonali ta' ċirka 377 miljun euro għal 10 snin li ġejjin. Il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli ġiet kwotata tajt li l-integrità strutturali ta' faċilitajiet bħal ġibjun ta' Fiddin immeqjusa bħala importanti sabiex ir-riżorsi nazzjonali tal-ilma jibqgħu affidabbli. Kif għamilna f'diversi nħawi oħra qed isiru wkoll xogħol infrastrutturali hawnhekk ħalli dan ir-reservoir li ilu mis-snin 50 jerġa' jibda jintuża u jerġa' jibda ikun parti importanti mill-infrastruttura kollha fejn tidħol l-ilma f'pajjiżna. Bħala parti mill-proġett b'kofinanzjament mill-Unjoni Ewropea sa jinbidlu wkoll il-pajpijiet li jaqdu l-ġibjun ta' Fiddin man-Netwerk Nazzjonali tal-Ilma. Dan sa jirrestawra l-abbiltà tal-ġibjun li jforni lokalitajiet bħall-Imġarr, iż-Żebbieħ u Ħall-Qormi waqt li sa jerġa' jikseb l-irwol tiegħu bħala buffer strateġiku ta' ħażna tal-ilma għaċ-ċentru ta' Taqali.